Il-Prim Ministru Robert Abela qal li mhux se jaċċetta ebda teddid fuq il-korp tal-Pulizija kif qal illi qed jagħmel il-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina. Żied li appoġġja l-mod kif mexa l-Korp u l-Avukat Ġenerali dwar l-inkjesta Vitals. Fl-istess waqt il-Gvern investa fl-aqwa tamir, inġenji u firma ftehim kollettiv ġdid bl-aqwa kundizzjonijiet għal membri kollha tal-korpi ddixxiplinati. Il-Prim Ministru ħabbar li għaddej il-proċess ta' Exclusive Economic Zone biex ikunu massimizzati li bħal Maltin fosthom brabta ma' proġetti ta' enerġija rinnovabbli bħal wind farms għal din iż-żona għadha ma ġiġ dikjarata għax il-proċess għadu għaddej b'żewġ siti identifikati. Dwar it-tema ambjentali qal biex il-proġett ta' Manuel Island ma jsirx, il-Gvern irid joħroġ mijiet ta' miljuni ta' euro u jgħaddihom lil privat. Fakkar li l-konċessjoni ingħatat lil konsorzju privat fid-disajnijiet u għaddiet mill-Parlament. Qal li minflok il-Gvern se jagħmel proġetti ambjentali fil-madwar fosthom titjib tal-ġnien tal-gżira. Dwar il-Palestina, Dr. Abela qal li f'Malta hawn kunsens li l-Palestina għandha tkun rikonoxxuta bħala stat u fakkar li huwa wieħed mill-mexxejja Ewropej li firma stqarrija li tgħid li meta ċ-ċirkostanzi jkunu ideali il-Palestina għandha tkun rikonoxxuta bħala stat. Għalli dan il-jum qed joqrob u kritika l-pożizzjoni li ħadet il-President tal-Kummissjoni Ewropea u l-President tal-Parlament Ewropew meta qal li ħolqu żbilanċ biż-żjara li għamlu f'Iżrael. Dwar il-Vapur Conscience, il-Prim Ministru qal li l-Gvern ħad deċiżjoni korretta u s'issa mhux ippruvat li se jħattak bid-drones qal li meta s-surveyor tela fuq il-vapur sab li kien hemm splużjoni imma mhux neċessarjament bid-drones. Kompla jgħid li n-narrattiv oriġinali kienet tajt li hemm għajnuna umanitarja għal Gaza meta dan ma kienx minnu. Dwar l-iskema taċ-ċittadinanza huwa qal li din ma mititx għax stati membri oħra għandhom skemi simili li għadhom fis-seħħ. Qal li la darba l-Qorti Ewropea ddeċidiet dwar l-iskema ta' Malta u mhux ta' oħrajn bħal dik tal-Portugal, il-Gvern qed jaħdem biex jissalvagwardja l-iskema Maltija. Qal li l-Gvern qabbad ditti legali sabiex dan il-programm li daħħal 1.4 biljun euro jitbiddel b'mod li jirrispetta id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea. Qal li kien sorpriż li l-Qorti qalbet id-deċiżjoni u d-direzzjoni li ta' l-Avukat Ġenerali Ewropew għalkemm qal li mhux sorpriża barra wara dik li sejjaħ pressjoni mill-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti biex skontu titkisser din l-iskema.